ħażin biex nderri neħtieġ li nkun dejk. Kemm kien jiswili li qatt ftit attent int lil maġġieri għajn ta' fer. Nħossok qribi kull ħin, nitkellem waħdi u ndur f'nofs tal-lejl. Jekk mhix imħabba li għandi għalik, għara x-xemx mhux tila turi sew. Fejn tħobb il-qalb jimxu riġlejja, għax lilek nara biss b'għajnejja. Tkun f'moħħi lejl u nar, m'hemmx ħbiebek ngħid għalija. Min wiċċek nil-maħdija, din qalbi tgħix bl-imħabba lik. Ma rridekx tinsa u wedi nerġa' ntennilek li lilek irrid. Int l-aqwa tama għall-isbaħ ġejjin, irsa qrib ħadd isma' dawn il-kliem. Fejn tħobb il-qalb jimxu riġlejja, għax lilek nara biss b'għajnejja. Tkun f'moħħi lejl u nar, m'hemmx ħbiebek ngħid għalija. Min wiċċek nil-maħdija, din qalbi tgħix b'imħabba lik. Kont ħlomtu qobluh li mħaddam lek finni keddejt nirtot għax rajtek sir għal-mot. Fejn tħobb il-qalb jimxu riġlejja, għax lilek nara biss b'għajnejja. Tkun f'moħħi lejl u nar, m'hemmx ħbiebek ngħid għalija. Min wiċċek nil-maħdija, din qalbi tgħix b'imħabba lik.